Infetħu l-applikazzjonijiet għal min jixtieq jibbenefika mill-fond Maritime Proof of Concept Fund li fih fondi għal inizjattivi innovattivi fis-settur marittimu. Dan il-fond huwa miżura tal-baġit tal-Gvern u joffri 100,000 euro għal min jirnexxielu joħroġ b'inizjattivi innovattivi relatati mas-settur marittimu. Kull proġett jista' jieħu sa massimu ta' 20,000 euro. Il-Ministru Ian Borg spjega kif is-settur marittimu huwa pilastru ekonomiku li jiġġenera aktar minn 14% tal-Prodott Gross Domestiku u joħloq eluf ta' impjiegi. Settur li kiber jekk wieħed jieħu reġistru illi tista' tgħid li fl-aħħar 7 snin iktar minn irdoppja. Illum għandna 83 miljun tunnellaġġ ta' bastimenti merkantili reġistrati, l-ikbar bandiera Ewropea, sitt l-ikbar fid-dinja. U mhijiex bandiera ta' konvenjenza, hija bandiera ta' kwalità. Iċ-Chairman ta' Transport Malta, Joseph Buġejja, qal li l-awtorità tħares il-qudiem li terġa' tniedi din l-inizjattiva għat-tielet sena konsekuttiva. Din hija kooperazzjoni li ilha sejra diġà 3 snin u ta' pjaċir kif għadd li l-awtorità qed terġa' tniedi 3 snin oħra fejn fondi qed ikunu allokati biex l-edukazzjoni, ir-riċerka u l-innovazzjoni b'sens ta' solidarjetà impoġġu fondi għad-dispożizzjoni u biex nattwalizzaw din l-idea importanti. Il-workshops għal din is-sena huma mandatorji u l-applikazzjonijiet jiġu aċċettati biss jekk l-applikanti jew membri tat-tim li għandhom ir-rwol essenzjali jirreġistraw u jattendu il-workshop.